Nibdew din is-sensiela bis-suġġett il-passa tal-għasafar. Issa, qabel ma nibda, għandi mistoqsija għalik. Fejn tmur meta għandek il-ġuħ? Jiena naħseb li tmur fil-kċina, le? Probabbli dritt tal-friġġ. Issa, għandi mistoqsija oħra. Fejn tmur meta qed tħoss il-bart? Minn daw iż-żewġ kmamar naħseb jien taqbel miegħi li tagħżel kieku l-kamra tal-lemin, fejn il-qattus u t-tapit u l-fireplace. Ma tmurx fil-kamra l-oħra fejn għandek tieqa miftuħa, kesħa dieħla, bart u xita, mhux hekk? Fil-fatt, l-annimali wkoll iħossu l-istess bħalna, jaqbadhom il-ġuħ pereżempju, imma mhux se jsibu ikel lest bħalma tagħmel inti kemm tmur fil-kċina. Iridu jfittxuh l-ikel u jsibuh. Hawnhekk qed naraw xagħat, qed naraw għasafar, gremxula, naħla u anke kamaleonti inqabad bil-sienu barra qed jaqbad farfett. U l-annimali jħossu l-bart ukoll. U l-ikel mhux dejjem faċli li ssibu għax kollox jiddependi mill-istaġun. Kulħadd jaf illi l-iktar li jkollok fjuri fir-rebbieħ u dan ikun iż-żmien meta l-iktar li tara żnagħżan u friefet u naħal. Allura x'jiġri fix-xitwa jew fil-ħarifa jew fis-sajf meta ma tantx ikun hemm fjuri? Fix-xitwa ħafna mill-insetti jmutu jew jistaħbew. Taf int bħalma jagħmlu n-nemel meta jinżlu taħt l-art. U ħafna siġar qas ikollhom frott. Issa sew. Minn fejn se jsibu l-ikel l-għasafar? Fix-xitwa l-għasafar ikollhom joqogħdu barra fil-kesħa u fis-silġ u fir-riħ u jħossuh il-barta. Aħna moqdijin għax nistgħu noqogħdu ġewwa u nilbsu ħwejjeġ ħoxnin, nixgħelu l-heater. Imma żfur mhux se jagħmilha din. Mhux se jintefa' ġo kamra ħdej fireplace bi pakkett ħniex friski mimlijin lesti għall-ikel bid-dressing gown u l-papoġġ tas-sodda. Mhux hekk? Min niffukaw daqsxejn fuq ħuttafa. Ħuttafa huwa l-għasfur li qed tara fl-istampa. Faċli tarafha ħuttafa. Qed taraw dak id-demb maqsum fit-tnejn? Da raġel għax għandu dawk il-biċċiet ta' dembu twal ħafna. Din il-ħuttafa faqset ġo din il-bejta flimkien ma' ħuta. Kemm jagħmlu bejta sabiħa hux? Dik il-bejta bit-tajn jibnuha. Il-bejta kienet f'Razzett fil-Kampanja fil-qalba tal-Ewropa. Hawnhekk ara, qed taraw dik it-tikka ħamra? Hemm tiġi l-Ewropa u fir-rebbieħ u fis-sajf it-temp ikun perfett għall-għasafar. Immissa ġejja x-xitwa u jekk l-għasafar ma jitilqux minn hawn imutu bil-bart u bil-ġuħ. Imma fejn se jmorru? Bilfors irid ikun post sħun, xemxi, fejn hemm l-insetti, x'imkien fejn weraq ġodda u xagħat jikluhom. Frott. Fejn? Fejn? Il-bogħod mill-Ewropa. Hija.
X'imkien hekk. Iva hekk. Fjuri, insetti, frott, temp sabiħ, l-Afrika. Perfett. Hemmhekk iridu jmorru l-għasafar. Imma biex tasal sal-Afrika trid ittir. U din jgħidula il-passa. U għalhekk jisemmu l-passa tal-għasafar. Din tkun meta l-għasafar itiru mill-Ewropa sal-Afrika. Jew minn kontinent għal ieħor. Isa faċli u tinstema'? Mhux eżatt. L-ewwel nett hemm vjaġġ twil ħafna. U minn kollox jista' jiġri. Ara pereżempju għandek l-Ewropa fuq ix-xellug qed tarawha u l-Afrika fuq il-lemin. Però fin-nofs għandek baħar u tittaqsam il-baħar. Imma żomm. Qed taraw dik il-gżira żgħira? Tafu li mi dik? Malta, tajtuha naħseb hu. Malta qiegħda ġo nofs il-vjaġġ tal-passa tal-għasafar. U għaliex importanti li ssib il-gżejjer fin-nofs, gżira bħal Malta? Meta inti għasfur u qed taqsam bil-passa, issib ħafna affarijiet diffiċli mhux biss il-baħar. Għandek pereżempju l-muntanji. U tgħejja għax ikollok ittir fl-għoli u fil-kesħa. Ikollok taqsam il-baħar u dak il-mewġ x'kesħa u x'guffaġni ta' mewġ. U jkollok taqsam id-deżert, sħana u nixfa, imkien fejn tistrieħ. Diffiċli, U kif sa tirbħilhom daw il-problemi kollha? Għandek għasafar li kapaċi jgħumu bħal papri li qed taraw hawnhekk. Imma l-biċċa kbira tal-għasafar ma jistgħux jgħumu bħal dal-fjamingu, ajkli, għasafar żgħar, stork. Dawn l-għasafar kollha l-Peter Ross hemmhekk, dawn l-għasafar kollha ma jafux jgħumu. Allura meta tjaqsmu l-baħar ma jistax jieqfu, jekk jgħejjew jerqu. Għax jieqfu ovvjament jibilgħuhom il-mewġ. Imma b'xorti tajba hemm il-gżejjer. Hawnhekk jista' jieqfu u jistrieħu. U Malta hija waħda mill-gżejjer u għalhekk pajjiżna importanti ħafna waqt il-passa. Ara daqsxejn dawn l-irsieset. Daw waqfu. Imma kultant in-nies jinsew ikunu ġentili. Jagħmlu ħafna affarijiet koroħ għal dawn l-għasafar imsiken li qed ipassu. Jaqtaw is-siġar fejn jistgħu jistrieħu, jibnulhom il-ġonna u l-kampanja fejn is-sena ta' qabel jiftakru illi kienu niżlu jistrieħu. Jaqbduhom. Jagħmlu ħafna storbju ma jistgħux jistrieħu bil-kwiet jibżgħu. Dwal kullimkien, jekk mhux karozzi dwal tat-toroq u dwal tal-lukandi. Jikkaċċjawhom, joqtluhom. Il-plastik, ir-rimi li narmu jeħel magħhom ma jkunx jista' jtiru u l-ħin kollu nħammġu. Il-power station, it-tniġġis tal-karozzi, iħammeġ l-arja u jimirdu. Ma jkunux b'saħħithom biex ikomplu l-vjaġġ. Fil-fatt, mhux l-għasafar kollha li jittilqu mill-Ewropa jirnexxilhom jaslu l-Afrika. Imma hemm ħafna li jirnexxielhom u dawk li jirnexxielhom ikunu straħu fuq gżira bħal tagħna, ikunu kielu u lesti biex jerġgħu jtiru. Ajma, wasalna l-Afrika, ajma xaw hawnhekk.
Għaw id-deżert, qed taraw dak il-ħafna ramel, dik nixfa kbira, u kif tasal l-Afrika, issib id-deżert tas-Sahara. M'għandekx tiekol, sana kbira u għejja kbira m'għandekx tixrob. Trid vera tkun b'saħħtek biex l-ewwel taqsam il-baħar u mbagħad taqsam id-deżert. Imma tal-għaġeb ħafna eluf ta' safar jirnexxielhom jagħmlu dal-vjaġġ kollu u jaslu f'post sabiħ f'xi oażi fejn għandhom kull m'għandhom bżonn. Post tajjeb biex jgħaddu x-xitwa, isibu l-ikel, isibu l-ken u t-temp qiegħed eżatt. U hemmhekk jibqgħu sakemm it-temp jerġa' jibda jinbidel. U l-Afrika issir sħana wisq u l-insetti jibda jmutu u jkollhom jerġgħu jibdew il-vjaġġ. Qed taraw dawk il-vleġeġ roża? Dawk huma r-rotot li jieħdu l-għasafar tal-passa u waħda minnhom tgħaddi eżatt fuq il-gżira tagħna kemm aħna b'xortina. U taf xiex? Bħalissa, peress li r-rebbija, għaddejjin l-għasafar minn fuq il-gżira tagħna. Gawduhom nies. U ħudu ħsiebhom. Tiftakru tuħdu ħsiebhom? U wasalna fl-aħħar. Hawnhekk għandkom indirizz fejn tistgħu tibagħtu jekk għandkom xi mistoqsijiet fuq din il-preżentazzjoni jew fuq xi suġġetti oħrajn li jkollhom x'jaqsmu ma' natura f'Malta li tixtiequ li aħna nitkellmu dwarha f'dawn il-live sessions ta' Dinja Waħda kull ġimgħa, kull nhar ta' Ħamis. Il-Malti se jkun bejn l-10:30 u l-11 u bl-Ingliż se jkun bejn 11:30 u nofsinhar. Ciao!